Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jaħdem biex joffri ambjent aħjar l-aktar fejn tidħol il-ġlieda ta' pajjiżna kontra t-tibdil fil-klima permezz tal-web tal-Grupp Parlamentari u l-kellim tal-Ambjent u t-tibdil fil-klima Robert Kutajjar kif ukoll il-kelliema żgħażagħ Karl Guder. Il-Partit Nazzjonalista tnejn filgħodu iltaqa' ma' membri mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ f'laqgħa li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. It-tema ewlenija ta' din il-laqgħa kienet l-ambjent u ma naqas li jkunu diskussi l-proposti li nieda l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat propju dwar l-ambjent. Il-KNZ min-naħa tiegħu qabel ma qatt ta' proposti ppreżentati mill-Partit Nazzjonalista, speċjalment dawk li jikkonċernaw is-siti ta' Natura 2000, iż-żieda fl-ispazji miftuħa u anki l-ambjent marittimu. Tul l-istess laqgħa membri fih dan l-istess kunsill taw anki l-idejat tagħhom dwar dan is-suġġett tant importanti. Tul il-laqgħa ġie diskuss ukoll fuq kif Ottubru li ġej se jkun qed jitlaqgħa l-Parlament taż-żgħażagħ fejn tul dawn is-sezzjonijiet iż-żgħażagħ se jqajmu tħassib u l-idejat tagħhom dwar l-ambjent. Mill-ġdid il-Partit Nazzjonalista tenna l-istedina tiegħu biex il-KNZ u kif ukoll laqdiet oħra jattendu għal konferenza dwar it-tibdil fil-klima li se tkun imtella l-erba' li ġej. Tul din il-laqa attendew ukoll Bernice Bonello u Yves Borg Bonello illi irrappreżentaw il-MZPN u lil Team Start rispettivament.